Żvelati dettalji ta' x'intqal fl-aħħar laqgħa tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista. Il-Gazzetta Malta Today tajt li matul din il-laqgħa kien hemm pressjoni qawwija fuq il-Prim Ministru Laurence Gonzi biex isejjaħ elezzjoni ġenerali. Uffiċjali tal-partit wissew lil Laurence Gonzi li l-Partit Nazzjonalista ma jistax ikompli jumilja lilu nnifsu b'dan il-mod. Laurence Gonzi kien iffaċċjat b'numru sostanzjali ta' membri tal-Eżekuttiv il-koll jgħidulu li d-disgwit intern fih dan il-Partit Nazzjonalista qed jikkawża ħsara kbira lir-reputazzjoni tal-partit. Il-partit ma jistax jibqa' jiġi umiljat b'dan il-mod, qalulu l-uffiċjali tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista. Qalulu wkoll li aktar ma jittawwal iż-żmien, aktar se ssir ħsara irreparabbli lill-Partit Nazzjonalista. Madankollu il-Prim Ministru Laurence Gonzi jibqa' jinsisti li d-data tal-elezzjoni ġenerali hija prerogattiva tiegħu